Il-Prim Ministru Robert Abela għalli l-Partit Laburista għandu pjan ċara l-Għawdex mibni fuq 100 proposta. Intervistat matul attività politika fil-pjazza f'Tasanna Għawdex, il-mexxej Laburista wiet li fil-5 snin li ġejjin jinbnew mill-ġdid l-iskejjel kollha f'Għawdex sabiex it-tfal Għawdxin ikunu jistgħu jirċievu l-aqwa edukazzjoni f'ambjent modern u adattat. Dr. Abela ħabbar ukoll li fi 3 snin li ġejjin se jitlesta programm ambizzjuż ta' 100 triq residenzjali ġdida f'Għawdex u spjega li diġà f'dawn l-aħħar xhur tlestew jew bdew ix-xogħlijiet fuq 13-il triq. Fost il-proġetti infrastrutturali ewlenin, il-Prim Ministru semma l-pjan biex jinbena submarine cable ta' 132 kV bejn Malta u Għawdex, investiment ta' 45 miljun euro li qal se jsaħħaħ il-konnettività tal-enerġija bejn iż-żewġ gżejjer. Dwar il-konnettività, Dr. Abela qal li Gvern Laburista se jinvesti 130 miljun euro sabiex il-flotta tal-Gozo Channel titla l-5 vapuri sal-2029. Żied jgħid li sal-aħħar ta' din is-sena se jinħareġ tender għax-xiri ta' żewġ bastimenti ġodda. U ħabbar ukoll mira ċentrali mill-manifest elettorali li bija l-konnettività bejn Malta u Għawdex se tiżdied b'aktar minn 25%. Spjega li dan se jintlaħaq billi jiżdiedu l-vjaġġi bejn iż-żewġ gżejjer, bilan li jitnaqqas il-ħin tal-ivvjaġġar u titjieb il-kwalità tal-ħajja ta' dawk li jaqsmu l-fliegu kuljum. Fisser li l-Għawdex bħala gżira potenzjal infinit u li minkejja l-investimenti li sar fl-aħħar snin hemm bżonn aktar ħidma sabiex dan il-potenzjal jintlaħaq bisħieħ. Fit-tmiem l-intervista l-Prim Ministru qal li s-saħħa tas-soċjetà titkejjel minn kif tuħsib lill-aktar persuni vulnerabbli u sostna li dan se jibqa' prinċipju ewlieni għall-Gvern Laburista u għatem jgħid li l-miżuri kollha proposti huma possibbli grazzi għall-ekonomija b'saħħitha u tim ta' nies kompetenti.